Flaqa li saret il-ħamis filgħodu bejn l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista u l-Union tal-Allima l-MUT kien hemm qbil fil-prinċipju favur il-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel. Fl-istess laqa ġew diskussi numru ta' temi fosthom dwar l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija. Il-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal li s-sitwazzjoni preżenti qed twassal biex ikun hemm bidla fil-mod ta' kif isiru l-affarijiet. Il-Perit Mikallef semma l-fatt li l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista taqbel mal-prinċipju li jinfetħu l-iskejjel tant li sostna li hija priorità li fis-sena skolastika li ġejja l-istudenti jirċievu t-tagħlim fil-klassi. Laħad pjaċir waqt din il-laqgħa huwa li l-bażi taqbil il-prinċipju ewlieni li naqblu fuqu mal-MUT huwa li aħna nixtiequ naraw li tfal lura fl-iskola jieħdu l-edukazzjoni u t-tagħlim tagħhom. L-istudenti għandhom jieħdu t-tagħlim tagħhom fl-ambjent ta' skola, f'ambjent li jkun sigura lihom u għall-edukaturi wkoll biex l-isfida tal-pandemija tkun meluba. Fl-indirizz tiegħu l-President tal-MUT Marco Bonnici qal li waqt li l-iskejjel kienu magħluqa minħabba l-pandemija kien żmien ta' opportunità ta' tagħlim biex jiġu indirizzati xi nuqqasijiet li seta' kien hemm biex l-esperjenza edukattiva tkompli titjieb. Is-Sur Bonnici qal kif il-Union għandha relazzjonijiet tajba mal-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici u semma kif din ir-relazzjoni qed twassal biex id-diskussjonijiet li għaddejjin bħalissa iwasslu għal soluzzjonijiet finalment għal ġid tal-istudenti u professjonisti fis-settur edukattiv. Is-Sur Bonnici indika li ċertu protokolli li ġew imposti biex tiġi mħarsa saħħet daw kollha li jattendu l-iskejjel jistgħu inaqru mir-riżors uman u għalhekk bħalissa għaddejjin diskussjonijiet oħra mal-imsieħba soċjali biex tiġi indirizzata din il-problema. Intant, id-deputat mexxej Laburista sostna li jittama li diskussjonijiet li qed isiru bejn il-Union u l-Gvern jaslu f'soluzzjonijiet għal ġid ta' kulħadd. Aħna niddefendu dritt ta' kull union li tiddefendi il-membri tagħha u d-drittijiet tal-membri tagħha, iżda bla dubju li ma jixtiequ jmorru wkoll lura fil-klassijiet tagħhom ma' tfal mal-istudenti tagħhom f'ambjent fejn jħossuhom iva siguri biex ikomplu mhux biss il-vjaġġ akademiku ta' tfal l-iskola mhijiex akkademja biss ma' proċess ukoll ta' formazzjoni. U aħna nħarsu l-qudiem li daw is-soluzzjonijiet jinstabu sabiex it-tfal l-allima u l-pajjiż ikun jista' jkompli ovvjament b'dan il-vjaġġ għal ġid ta' kulħadd.